parti tagħna issa sabet il-qabru. Għal min jiftakar l-lira Maltija l-qabru żgur jiftakru fuq il-munita tal-5 ċentesmi. Din l-ispeċi hija endemika, jiġifieri tinsab biss fi Gżejjer Maltin. Tantu hekk li l-isem Ingliż huwa Maltese Freshwater Crab. Peress li l-qabru sibu biss postijiet fejn hemm il-maġieri anki matul ix-xhur tas-sajf, il-postijiet fejn għadu jinstab huma verament limitati. Ma nistgħux nitilfu aktar minnhom. Lanqas wieħed. Vera naqsu in-numri tal-qabru. Iva, vera. Grazzi lill-arrontanti għal dawk ir-ritratti, sabiħ ukoll li Jaron għamlilna l-isem bil-Malti u l-isem bl-Ingliż fuq ir-ritratti. ħafna drabi ngħiduhom bl-Ingliż, imma dan huwa ċertu speċi huma tagħna, allura janużaw it-termini Maltin iktar minn qatt qabel. Hej, kif biddiltuha, Cheryl? Xogħla, jiena l-ewwel parti għamilt il-kumplament komplitu. Ġifieri wara r-roża tajtu xi tip ta' passat oħru xi? Grey, ftit grey. Iva, Ftit gris lemmulaw? Allura għadu jidher l-isfar, għadu jidher ir-roża, għadu jidher il-gris. Eżatt, u fil-fatt bdiet miss ukoll bil-kulur debini f'ċertu postijiet ħatkun qiegħda żied iktar, imma li ħanamlu fil-programm li jmiss din ħankunu qegħdin nikkonkluduha biss ħanulu l-telespettaturi kif meta tixkatla joħroġ l-isfar minn taħt. Sew. U għandna demonstration da U jibda joħroġ partijiet minnu toħroġ linja, ma partijiet minnu joħroġ l-isfar. Stil differenti mill-li għandha. U jibda joħroġ ftit ftit, inti m'għandekx għalfejn toħroġ kwantità kbira ta' fejn jidħol l-isfar. Ġifieri inti l-importanti li dejjem għandek dak l-element tal-barn style li semmejna fil-bidu tal-programm li pratikament barn style huwa l-istil ta' meta jkollok biċċa mara tkun ilha ġo xi razzetta l-omor u jkun għadda minn passati ta' żeba matul l-20 ta' snin u l-żeba tibda titqaxxar u tibda toħroġ iż-żeba minn taħt. Ġiek qabel kienet ħadra u inti żbajta sewda u mbagħad taħt l-isfel tibda joħroġ l-aħdar u taħt l-aħdar qabel kienet xi passata safra. Jiena meta nimmaġina biċċa mara antika hekk nimmaġina fil-verità. Iva, u dan huwa stil ieħor li qatt ma wrejnieh fuq televiżjoni u huwa wkoll mod ta' kif inti tista' tesprimi lilek innifsek mhux tintrabad biss ma' dak li jidher ġdid u dak li jidher kontemporanju imma li toħloq karattru anke minn biċċa mara bħal din biex iżejjen ovvjament li għandek ukoll għandek element illimitat ta' kuluri li tista' tuża. Tista' tkun kreattiv kemm trid. Eżatt, aħna ddeċidejna daw il-kuluri. Iktar anke li żittu d-deb hawnhekk. Iva, dak għandu issa dak ukoll jiġi ftit xkatla tlemmulaw, joħroġ ftit linja u joħorġu ftit il-kuluri minn taħt. Biex nkunu nista' qegħdin noħolqu dak l-effett. Kif ħassejtek taħdem fuq għadi, Cheryl? Ġbitni dil... Hija tattika li għadek ma żgħidx kont? Żgħidha ftit, però mhux daqshekk għax jiena aktar nagħmel li joħroġ lix u joħroġ. Żeba lixxa, jiġri l-effett tal-corn flour għalik kien xi ħaġa iktar ġdida jew użajta fil-passat. Ma ħadd nagħmilha, ġifieri żgur se nerġa' nagħmilha. Vera ħareġ effett sabiħ. Issa l-ironija hi li meta ssib biċċa amara kif qed inti bil-kuluri minn hawn minn hemm. Normalment ikunu rridu nġibuha tidher ġdida. U meta nsibu xi ħaġa pereżempju ġdida jew laminata. Nġibuha tidher antika. Ġifieri bil-kontra. Kulħadd jagħmel kif jixtieq u kif jogħġbu. Fil-fatt ikun hemm ħafna kritika, jien meta kun qed insegwi nies online ikun hemm ħafna kritika għax għandek dik il-biċċa mara min jaf kemm tiswa flus għal xi ħadd isbuħ għalja kif inhi. Mela, jiena l-niżejjem hekk ngħidilhom. L-ewwel ħaġa la mara mhix tiegħek. Ekku. Ġifieri jekk ilha mara tiegħi jiena nagħmel li rrid biha jien. It-tieni ħaġa jekk jien ħanisbuħ fuq il-kewba pereżempju, taħt iż-żeba kewba hemm, ġifieri jekk jiena rrid nerġa' noħroġ il-kewba, kemm inneħħi iż-żeba. Ġifieri mhux qegħdin ngħidu li huwa sagrilleġġ, iva jkun hemm biċċiet tal-amara li jkunu sbieħ, speċjalment meta tkun amara klassika u amara li vera tkun qiegħda żebbaħ l-ambjent. Ġifieri dak huwa importanti. U dik forsi aħjar li tkun restawrata f'dak il-każ. Eżatt, tista' tiġi restawrata, eżatt, jew kellha tħallija kif inhi trid tindifa tajba u ħasservik għal 20 ta' snin oħra kif tkun. Imma m'għandniex għalfejn nibżgħu nesperimentaw, m'għandniex għalfejn nibżgħu
inkunu kreattivi. Nakku. U speċjalment daw la mara li jkunu mastizzi u sodi li ma tantx għadek issib minnhom. Ta' min inħobbuhom ftit aktar qabel narmuhom. Aħna niltaqgħu għall-aħħar programm issa Karlo. Kif tarilna żmien? Iva, u programm naħna ġew nkunu bis-sorpriżi. Fidejk, inħalli fidejk. Aħna narawkom. Ciao, grazzi tal-li kontu magħna.